Filip. Naf l-affarijiet il-qorti mhumiex sejrin tajjeb. Imma kkontrolla lilek innifsek. Għalli daqshekk diffiċli għalik biex tmur lura tiġġorħal. Ħallik minn natura u s-siġeru l-għaliri tawk offerta tajba biex iġġedilhom l-art. U dan it-teatrin tal-qorti għasra jispiċċa. Taf li Malta bħalissa qed jibnu kull biċċa art virgin li jistgħu jaraw. U dawn l-iżviluppaturi għandhom il-poter, Filip. Malta m'għandux pajjiż. Malta negozju. ċedijilhom, Filip. Min is-sened li fatet?